ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni Sebħ u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni Sebħ qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek bħal b'safja. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġitkom jien il-priġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Aħna nfittxu l-wien jgħix fiha, għax hu fuq l-ibra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien? Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruha? Flimkien? Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Flimkien? Aħna nfittxu l-wiċċek mulej.
nfaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies meta taraw sħaba tilha mill-punent malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-risfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ġuħ boħra tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll, mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għana ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkun għadkom fit-triq. Li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu kien jallem u juri lin-nies kif għandhom jgħixu, imma kultant Ġesu mhux biss kien jgħid imma kien jagħmel mistoqsijiet. Fil-fatt, ħaġa li tolqtok meta tara n-numru ta' mistoqsijiet li Ġesu kien jagħmel biex iġiegħel lin-nies jaħsbu. U fl-Evanġelju tal-lum għandna żewġ mistoqsijiet li Ġesu jagħmel lin-nies. L-ewwel mistoqsija, iż-żmien ta' issa, kif ma tafux tfissruh? U t-tieni mistoqsija, għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. L-ewwel mistoqsija li għamel Ġesu hija għaliex il-menta man-nies kif huma kienu kapaċi jaraw it-temp u jgħidu x'ġejja x-xita jew se tagħmel is-sħana. Fil-fatt jgħid tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll. Mbagħad jgħid mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. Qed jgħid Ġesu, intom kapaċi taqraw it-temp, taraw u se jagħmel mal-temp jew inkella u se tkun is-sħana, imma iż-żmien ta' issa, jiġifieri is-sinjali li raw f'Ġesu stess. Il-mirakli li kien jagħmel tant mirakli. Il-fatt li huma kienu jafu il-profeti x'ħabbru qabel. Kif m'intomx kapaċi iż-żmien ta' issa tarfuh? Jiġifieri tarfu qed jgħid Ġesu li jiena hu. Imbagħad jgħidilhom ukoll aħna ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Qed jgħid Ġesu hawnhekk, intom ħafna drabi toqgħodu fuq x'jgħidu il-Fariżej u l-kittieba, l-kapijiet reliġjużi ta' dak iż-żmien. Meta jgħidilhom Ġesu, iġġudikaw intom stess, timxux sempliċiment ma dak li qed jagħmel kulħadd, tħallux min imexxikom min imneħerkom. Imma ġġudikaw intom stess x'inhu s-sewwa. U nafu kemm hu veru dal-kliem ta' Ġesu għaliex fl-aħħar fil-passjoni hekk kien hemm nies li kienu immexxijin mill-kapijiet u jgħidu kontra Ġesu u jgħajruh jinsulentawh għax jimxewxin mill-kapijiet tagħhom. Da żewġ mistoqsijiet huma importanti wkoll għalina fil-ħajja tagħna ta' kuljum il għaliex Ġesu bħalma qal lin-nies qed jgħid lilna wkoll l-ewwel nett.
iż-żmien ta' issa kif ma tafux fissruh, qed iħeġġiġna biex aħna narfu s-sinjali ta' żminijiet. U nagħmlu dan jekk aħna jkollna tassew l-erf li ġej minn Alla, li jgħinna biex ikollna dak li aħna nsejħulu discerniment li jfisser kelma li tfisser li inti taraf dak li l-Ispirtu Santu qed jurik illum għal-ħajja tiegħek personali, anki għal-ħajja fis-soċjetà. U nafu li l-mulej jurina anki llum sinjali, narawhom permezz ta' oħrajn, kultant narawhom anki fis-soċjetà tagħna. It-talba li għandna nagħmlu llum hija biex aħna jkollna dan l-erf u l-għaqal ta' Alla li jagħtina hu biex narfu tassew is-sinjali tiegħu u nimxu magħhom. U dana kemm aħna personali, kif ukoll aħna bħala Knisja, bħala komunità. Għaliex il-Knisja wkoll trid taraf is-sinjali ta' żmien. Da kull iskop ukoll fost l-oħrajn tas-sinodu li qed isir bħalissa flimkien mal-Papa Franġisku Ruma huwa mezz kif il-Knisja tgħin flimkien titlob l-għajnuna ta' Alla l-Ispirtu tiegħu biex taraf is-sinjali ta' żmien. Għandna bżonn nitolbuh l-għajnuna lill-mulej biex narfu s-sinjali tiegħu u inwiġbu għalihom illum. It-tieni domanda wkoll hija importanti għalina. Għax Ġesu jgħidana ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa, qed jgħid li aħna għandna r-responsabbiltà li narfu tassew nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għandna responsabbiltà li l-ħażin ma nsejħulux tajjeb biex nimxu miegħu. U meta jgħid intom stess qed jgħid kemm importanti li aħna ikonna fidejna dik ir-responsabbiltà u ngħixuha li dak li qed nażlu u tassew dak li jrid minna l-mulej. U mhux sempliċement mixjin mal-kurrent jew kulħadd hekk qed jagħmel, jew illum hekk trid tagħmel, jew dik hija dak huwa l-istil ta' ħajja llum u nimxu miegħu. Għalhekk huwa importanti li qed jgħid Ġesu iġġudikaw intom stess x'inhu sewwa. Ejjew nitolbu l-mulej illum l-erf tiegħu, l-għajnuna tiegħu biex aħna narfu inwieġbu għas-sinjali ta' żminijiet fil-ħajja tagħna personali, fil-ħajja tagħna bħala Knisja. U biex dak li nagħmlu ma nimxux sempliċiment ma' dawk illi jmexxuna jew inkella xi jkunu qed jagħmel kulħadd jew x'qed jgħid kulħadd, imma li naslu tassew dak li hu sewwa, dak li narfu aħna bl-għajnuna ta' Alla li hu sewwa u nimxu miegħu. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fih li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għajna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku flimkien mal-isfijiet u persuni oħra miġburina s-sinodu biex din tkun esperjenza fejn il-Knisja taraf tassew is-sinjali ta' żminijiet u twieġeb għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-mulej jagħtina l-grazzja li aħna narfu dejjem dak li hu sewwa u nażlu dak li hu sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Tolbu għal-familji tagħna, għal-koppji li llum jew f'dawn il-ġurnati jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom mulej birek lill-miżżewġin birek il-familji tagħna għinhom biex ikunu tassew ambjent ta' mħabba fejn inti preżenti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, għal dawk li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnattfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Wasanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusep, ma' l-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi,
Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fi triq tajba. Ek li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-Knisja miġbura fis-Sinodu li qed jintemm f'Ruma biex minn dan is-Sinodu joħroġ ħafna ġid għall-Knisja kollha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u were l-araq tad-demm.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib bizdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib bizdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru li minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sart nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Sont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u l-addaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmijak birkinti fost n-nisan birek jifrotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħazen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fos-seqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġosep Slimalik ħarris tal-Feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallana l-grazzja, il-ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diolata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.